Ġie ffirmat ftehim ta' kollaborazzjoni mal-ikbar Istitut Agronomiku tal-Mediterran bilan li titwettaq wegħda elettorali oħra u l-prodott agrikolu Malti jingħata marka ta' kwalità. Marka ta' kwalità hija garanzija lil min qed jixtri li l-prodott mhux biss jilħaq l-istandards minimi Ewropej iżda li fih ċertu kwalitajiet fil-mod kif ġie kultivat jew imrobbi, trattat, imwassal jew ippakjat li jagħtu ċertezza li qed jitwassal f'mod li joħroġ it-tjubija kollha tiegħu b'serħan il-moħħ dwar il-proċess kollu. Is-Segretarju Parlamentari għall-Agrikoltura, Sajt u Drittijiet tal-Annimali Rodri Galdes indirizza seminar fil-preżenza tal-Ambaxxatur Taljan Giovanni De Vito, rappreżentanti tal-Istitut Agronomiku Mediterran ta' Bari u rappreżentanti taċ-Ċentru Internazzjonali dwar studji avvanzati agronomiċi fil-Mediterran. Huwa minħabba l-esperjenza kbira li għandhom f'dan is-settur għandna bżonn aħna bħala pajjiż li jkollna marka ta' kwalità rikonoxxuta mill-Unjoni Ewropea. U s-settur Malti, s-settur agrikolu, huwa għandu l-akbar potenzjal biex jimraħ f'dan is-settur u l-Gvern huwa kommess anke skont il-manifest elettorali li jwettaq din il-politika. Is-Segretarju Parlamentari Rodri Galdes stqar li l-esperjenza ta' esperti Taljani għandha tkun ta' għajnuna għal pajjiżna. Illum bdejna il-launching tal-istrateġija ta' kif ħanaħdmu biex fis-settur tal-inbit, fis-settur taż-żejt taż-żebbuġa, fil-prodotti ta' ħxejjex u l-frott. F'kull oqsma tal-agrikoltura konna marka ta' kwalità li mhux biss tippromovi l-prodott Malti ma l-konsumatur ikun jaf li dak il-prodott minn fejn ġejjin u anke li jkollu ċerta trasparenza. Fuq tema differenti tkellimna ma' segretarju parlamentari dwar il-1,000,000 euro fir-regolaritajiet fid-Dipartiment tas-Sajt, ħlasijiet li suppost daħħal il-Gvern fuq ammont ta' snin f'dawk li huma tariffi marbutin ma' ħut importat minn pajjiżi barra l-Ewropa. Bħalissa l-Pulizija dejja bl-investigazzjoni tagħha, aħna xtaqna li l-Pulizija tkompli tagħmel xogħla, nixtiequ li d-Dipartiment jitnaddaf u anke jerġa' jakkwista l-fiduċja tan-nies. Din hija sitwazzjoni li ilha għaddejja għal diversi snin, mill-informazzjoni li għandna mhux issa mal diversi snin anke taħt il-Gvern preċedenti u allura ħassejna ħtieġa li kienna nintervjenu nagħmlu audit intern u daħħalna l-Pulizija fejn rajna li seta' kien hemm abbuż.